Raġel ta' 43 sena mir-Raħal Ġdid sofra ġrieħi ħfief fi sparatura li seħħet tard il-bieraħ filgħaxija għal ħabta tal-11:09 fit-triq Burmarrat fin-Naxxar. Mill-ewwel investigazzjonijiet tal-pulizija jidher li żewġ tirġiel li kienu f'karozza waqfu biex rikbu raġel ieħor li aktar tard talabhom xi flus. Wara li nqala' argument, ir-raġel li rikeb fil-karozza spiċċa spara fuq wieħed miż-żewġ irġiel l-oħra u laqtu f'sidru. Ir-raġel li spara mill-ewwel ħarab minn fuq il-post. Immedjatament issejħet ambulanza li ħadet lir-raġel l-isptar Mater Dei għal kura. Dwar il-każ infetħet inkjesta maġisterjali mill-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo li ħatret diversi esperti sabiex jassistuha. Kull min għandu xi informazzjoni dwar il-każ għandu jinforma lill-pulizija minnu fih anke b'mod konfidenzjali.